Stħarriġ ieħor li sar mid-ditta esprimi juri li d-distak bejn iż-żewġ partiti politiċi naqas drastikament bil-Partit Laburista tilef mal-10,000 vot fl-aħħar 3 xhur u aktar minn 26,000 mill-elezzjoni tas-sena l-oħra. L-istħarriġ li ġie pubblikat mill-gazzetta The Sunday Times of Malta juri li hemm distak ta' 5% favur il-Partit Laburista ekwivalenti għal 13,500 vot. Dan l-istħarriġ sar bejn l-14 u 26 ta' Ottubru fejn 600 persuna ġew mistoqsija dwar kif jivvutaw kieku l-elezzjoni ġenerali kellha tissejjaħ illum. Dan ifisser li l-istħarriġ sar fl-eqqel tad-deċiżjoni finali li ttieħdet mill-qorti dwar il-każ ta' tliet sptarijiet. Mill-aħħar stħarriġ li sar mill-istess kumpanija, il-Partit Laburista tilef 0.3% filwaqt li l-Partit Nazzjonalista żied 1.3% u għandu 44.8% tal-appoġġ. Din l-akbar rata ta' fiduċja li l-Partit Nazzjonalista gawda minna fis-surveys minn Awwissu tal-2021 sal-lum. Minn dawk li wieġbu 27.8% qalu li ma jridux jivvutaw għall-ebda partit, għalkemm dan il-persentaġġ normalment jonqos sew qrib ta' elezzjoni. Mir-risposti li nataw kważi 42% qalu li l-ħidma tal-Gvern Laburista mhix ittihom sodisfazzjon biex jaraw pajjiżna aħjar, tant li saħħu li hemm bżonn ħafna aktar xi jsir biex nimxu l qudiem. Sentiment li ġie espress anke f'survey separat li sar miċ-Chamber of SMEs b'negozji jgħidu li pajjiżna mhux miexi fid-direzzjoni tajba.